L-għada li tħabbar li r-rata ta' qatt f'pajjiżna niżlet għal 4,000 sar magħruf ukoll li din hija t-tielet l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt mis-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea huma biss il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li għandhom rata inqas minn ta' Malta. F'Marzu Malta kellha rata ta' qatt ta' 4.7%, filwaqt li l-medja fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 8.8% u dik ta' żona euro 10.2%. Malta tispikka wkoll f'dik li hija rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ li għal din l-istatistika huma dawk bejn 15 u 24 sena. Hawn il-qatt f'Malta huwa t-tieni l-inqas b'9.8%. Il-medja fiż-żona euro tlaħħaq il-21.2% u fl-Unjoni Ewropea 19.1%. Dawn iż-żewġ statistiċi li propju ħarġu fil-ġimgħa li jkun iċċelebrat Jum il-Ħaddiem isegwu bosta aħbarijiet riċenti dwar investimenti ġodda. Investimenti li mistennija jkomplu jsaħħu l-qasam tal-impjiegi bl-ewwel ħiel u illi x-xahar id-dieħel ir-rata ta' nies qiegħda se terġa' tinżel.